Il-kooperazzjoni reġjonali fil-qasam tal-enerġija hija fattur kruċjali fir-rigward tad-diversifikazzjoni tar-rotot, id-distributuri u s-sorsi. Dan b'mod speċjali fir-reġjun tal-Mediterran li għandu potenzjal kbir biex fih tinħoloq Unjoni tal-Enerġija. Saħaq dan il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi waqt li kienet jindirizza l-Kunsil ta' Trasport, it-Telekomunikazzjoni u l-Enerġija fi Brussell. Il-Ministru faħħar id-deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea li tinkludi l-istrateġija dwar il-gas naturali LNG u l-proposta ta' Malta dwar il-proċess Euro-Mediterranju bħala punti ewlenin. Punti li fuqhom se tittieħed azzjoni favur l-Unjoni tal-Enerġija. Konrad Mizzi fisser kif is-suq tal-enerġija fl-Unjoni Ewropea ma jistax jiffunzjona b'mod effettiv mingħajr netwerk effiċjenti tal-gass u l-elettriku. Madankollu huwa saħaq li dan m'għandux jimmina l-flessibilità li tirrifletti l-ħtiġijiet ta' kull stat membru skont il-limitazzjonijiet ġeografiċi tiegħu fost oħrajn. Meqjusa bħala pass importanti għat-titjib fl-integrazzjoni Ewropea, l-Unjoni tal-Enerġija hija msejsa fuq 5 binarji mirati lejn is-sostenibilità, il-kompetittività u s-sigurtà fil-qasam tal-enerġija. Malta se tkun qed tippresidi l-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fl-ewwel nofs tal-2017, segwita mill-Slovakkja u l-Olanda. Fi Brussell il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi iltaqa' mal-Ministri taż-żewġ pajjiżi rispettivi fejn iddiskuta l-prijoritajiet tal-Presidenza fosthom kif Malta se tkun qed timbutta l qudiem il-qafas leġislattiv dwar l-Unjoni tal-Enerġija.